Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami sostna li Jason Azzopardi qatt ma telaq minn mal-Partit Nazzjonalista u qal dan waqt intervista fuq ir-radju tal-Knisja s-Sibt filgħodu kif kien qed iwieġeb mistoqsijiet dwar is-sitwazzjoni mwera li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. Kien hawn li l-preżentatur tal-programm staqsih fuq nies bħal Jason Azzopardi magħrufa l-qrubija tiegħu mal-establishment tal-Partit Nazzjonalista iżda li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ma ġiex elett fil-Parlament. Kien hawn li Beppe Fenekadami perċimes ieħor tal-establishment fih dan il-Partit Nazzjonalista u li fost bosta issa sar magħruf bħala wieħed minn dawk li jiġbed l-ispak tal-kap awgura li Jason Azzopardi jibqa' jagħti il-kontribut tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Iżda mhux biss. Jiena nawgura li Jason Azzopardi jibqa' jagħti xi forma ta' kontribut fil-Partit Nazzjonalista. Li jiena naħseb ma taraqqat. Tul l-intervista kompli toħroġ ukoll il-qasma ċara li għadha qed tiddomina fit-tar ċentrali bejn il-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil u dik ta' Adrian Delija. Dan hekk kif Fenekadami, magħrufa l-qrubija tiegħu ma' Simon Busuttil, għamel minn kollox biex jimmina lill-ex-kap nazzjonalista Adrian Delija u minflok ifaħħar lil Simon Busuttil. Fil-fatt, meta ġie mistoqsi għaliex il-fazzjoni li appartieni għaliha Fenekadami qaċtet lil Adrian Delija, Beppe Fenekadami ma żammx lura. L-iżball li jagħmel. Ma sefat fadal il-residju tagħha. L-iżball li jagħmel Adrian Delija huwa illi ma provax jibni fuq jiena it-tajjeb illi kien sar it-tajjeb li kien sar fl-era meta kien kap tal-Partit Simon Busuttil. Ma naqsitx ukoll botta biex tniggess lil Adrian Delija dwar il-prestazzjoni elettorali tiegħu meta komparata ma ta' Beppe Fenekadami. Jiena ġibt l-iktar ammont ta' voti fid-distrett tiegħi minn kellha li kelli fid-distrett tiegħi viċi kap jikkontestaw minn kelli lil Adrian Delija ex kap tal-Partit Nazzjonalista.